Hey, yo, naf li naqatu ila di, ma t-tana ġaġa balli bil-forzu, I mean. Lar nis, lar rapper, lar Malti, lar li qasnaf xet namel bħajti. Id-destin xtaq kon kwadru ħajaqbad tarfi 23 qasja fej ħajaqbad jitfani. Namel ftit, namel ħafna, namel wisq. Noqot għalli għajdu li ħagġa li ma namilx. Et noħlom ħafna, norqot ftit naħdem aktar. Unsib mistriħ fil-fat li għandi bajt akbar minn nis li maqdruni. Għax li nishtiq li namel mux normali immi tafxini. Dejem orrajt fajni, dejem aħjar f'sotti, dejem fuq moħi, dejem aħjar fuq Zosten. Għandi bżon fajla tuħu ħsibi mux flusi. Wahda tib anki meta diffiċli tifimni. Wahda taf tikdeb qatt ma tajt ħatħallini. Wahda taf li għaldejjem bħalissa u tifimni. Għandi bżon il-ken u bżon nittin il-wens biex naħrab il-ġen. Nekkin waqqa kull mem bħal baluta nibni miegħek aħjar qatt ma kellimtek. Niddeq naħseb fuqek, niddeq nikteb fuqek. Aktar qiegħed inħażżes vandalizmu fuqek. Tartni għafin kelmek u memorji fuqek. Wasalt punt fej qatt issa nipprova nirrima biex nirrima sentimenti taħlita. Ajan bidluna għal-affari. Nirrima biex nirrima, jo. Nżomm il-bib malu il-ħajja ta' barra minnaw. Purtira mattiqa parajnej bla dawl. Niftaħi twiqi għal-ftuħ jisimaw mux jaraw. Nitlaq minn moħħi jilqani b'merba. Not bħarraj et nġri bil-merħla. Nġri mill-problemi u inti fejjeda. Nimpressjona ruħi jinħares fil-merra. Nemżilla titkerraħ suba ta' nofs lura. Tinit minn numri li waslu fejjeda. Itnej li mis ħaj diskrivu il-lejla. Niftemu għas-sitta ma' nider fid-disa. Tar tal-kollox ħajt il-mewt juhu nota. Spiċċa l-ħalib jishtri jek jista. Najxu fl-imkien diġa ftaħt bija. Nishtiq niftaħ lila tuqqa l-pastit solart naddifa bizzejt biex nikol minn fuqa. Ejja nħaltu s-sement induru id-dawra. Lura l-ġiri għandi n-naċ warajja dik il-ħolma omt. Għattila nġerrieħ għalija ħmaret għatzet rasa. Nirrima biex nirrima. Yo. Hey, swag. Fucking ġibalura isli qatma xejta. Dan l-aħħar naqta qalbi ħabba kull ħaġa żejra. Issa labda diska tajba nitlef it-tama. Ma nafx kif mawx aktar nis jispisjaw mana. Nibża mux ħajrna xie li nibni jisem għalija. Nibża li ħajti ħatkun xi waħda moħlija. Nirrabja mija għax minix kapaċi meta. Suppost jiena dan nibża qas norqotu la da xogħol jixtiequ jkunu relax bħali. Tibża tammetti li tħossok vulnerabbli. Forsi għax raġel, forsi s-soċjetà. Forsi dan d-destin ta' kull min jara. Barra s-sistema qatt ma tista taħraba. Memx aħjar minna għax irrabbitna. Huduni fej ma jiġġudikawx fuq id-dera. Forsi nħobb isrib nħodd iħsib ta' mibeda. U minix mosem mux ħanqod nieħu kedda biex niftaħ kanalu naqsama. L-attitudni attirata għalt li jinxarraba. Noħroġ bil-eda ma tiflaħnix mela poġġi bil-qeda. Taf li l-koxxa dejjem vojta lik. Irda tħobbni għalla volja mux li trid. Jien probabbli l-ħasda ta' meta tinduna li ħataqa' mill-ġenna. U fuq dik in-nota il-vuċi ta' ġorrasi għalli ma nistax inkun aħjar. Il-nista madwari għallu li ejja ħanaraw kemm int kapaċi skikem f'dari biża frasti taffetwa l-movimenti. Miljuni ta' raġuni biex inwarrab l-isteddini jistennewni fuq il-komodina. Skomdu ma ħsib li l-mewt qed jistennina. Qabbinot mal-vizzju li ma nħobb inħalli l-ħadd jistenna. U ħansaqsi mistoqsija. Għad bżajt tajx tant kem tibza tmut. Għad ma medċej għax tibda timmaġina t-tebbut. Dan l-axħar rġaj bdejt nibza meċċej. Nibqa mqajjem sa' 3 għax bajt nquf nofs il-lejt. Tant kem ninkwita 23 interter meta nimmaġina ta' 50 asna sal probabli. L-ansjeta tikonni ikolli għabtit ninfaqan nibki. Il-problemi ta' ħajti nġborhom f'riflessjoni. Nistantiju personifikazzjoni. Jena najt li naħseb nġilet maħsabi. Ili ta' 16 niprofa naljena rasi. Ġifiri da kollu beda minn meta qalu li nitfa' rasi fil-kotba. Meta jiena kull marrit nitfaħħa f'ħalqa. Aħjar iżabbila fuq wiċċa u tieħu ħsieb moħħa. Kollox ħajħa jimmoffa. Għalhekk ninjora meta suppost nuri mħabba fer niftaħ kartolini. Għas naqra mant minnu ma kemm inżilżaq flus fidi u notti ċifri. Anti skola qed isservi, inti żamm li ħanfalli, inti żamm li ħanfalli. Jew forsi jiena u inti maħniex tajbin għal xulxin mhux ħankunu kuntenti. Jew forsi nħobb id-diski aktar minnek u tkun titlaq l-emminti. I mean, mandek xtort, mantik xtort meta jien bil-kemm nħobb li l-nifsi. I mean, il-bidla fil-burdati bħal bid bla avvizi. Et niprofa neħik minn ħajti ma ridek it-tini l-attenzjoni. Nġu naħdem għalik, nħoss li minix tajjeb għalik.
I'm in love with you. Ija ħalli għaddejja, għax hekk inħossni fuqha, hekk inħossni met online u ma tkellimniex lura u l-egoizmu ġiganti tgarra nis il-bot, id-dwejjaq ġiganti tgarra nis il-bot, l-imħabba ġiganti tgarra nis il-bot, l-ansjeta ġiganti tgarra nis il-bot, sentimenti ġiganti minni xu sob, what? Il-ħajja t-teżor, sentimenti. Anyway. Allora, sta' nofs, dik il-najt.